Tul il-jum tal-ħamis, il-Prim Ministru Robert Abela kien fir-Renju Unit kif attenda għar-raba laqa tal-Komunità Politika Ewropea. Għal din il-laqa attendew aktar minn 47 mexxejja Ewropej u ġew milquha mill-Prim Ministru il-ġdid Brittaniku Keir Starmer. Fost it-temi diskussi f'dan is-summit kien hemm dik tal-immigrazzjoni. F'kummenti mal-medja fit-tmiem dan is-summit, il-Prim Ministru Robert Abela qal li dwar l-investiment f'pajjiżi minn fejn jitilqu l-immigranti kien hemm konverġenza waqt din il-laqa. L-investiment fil-pajjiż tal-oriġinu huwa dak li jista' jagħti soluzzjoni dejjem għaliex iżomm liż-żgħażagħ iżomm lill-familji milli jitilqu minn pajjiżhom għaliex il-pajjiż ikun qed joffrilhom l-opportunità li forsi sallum il-ġurnata mhuwiex qiegħed joffrilhom. U jsu dak il-qbil komuni li ntlaħaq anka fuq livell Ewropew bi proposta li ingħadet madwar il-mejda wkoll mal-Kunsill li hemm idea li jkun hemm pjan ta' investiment fl-Afrika ta' fuq u dik xi ħaġa li verament ilqajt b'entużjażmu smajt issa l-ewwel darba xi ħaġa però lilna nitkellmu dwarha għal dawn l-aħħar xhur. Hawnhekk Dr. Abela semma iż-żjara li kellu fil-Libja fl-aħħar jiem fejn ġie imġedded ftehim dwar l-immigrazzjoni ma' dan il-pajjiż. Il-Prim Ministru Malti qal li jeżistu soluzzjonijiet differenti għal sfidi komuni. Hawn semma l-importanza tal-investiment fil-pajjiżi t'oriġini u ta' transitu. Sadattant fil-marġini ta' dan is-summit fir-Renju Unit, il-Prim Ministru Robert Abela kellu wkoll laqgħa bilaterali mal-Ministru ta' Monaco Pierre Darto.